Sera ta' tajba minn u ftitur ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla l-mistidna tiegħi Mandy Micallef Grimaud, attriċi, ġurnalista xandara. Ma' Mandy ovvjament se jrid nitkellmu dwar l-esperjenzi televiżivi tagħha, però mhux biss. Ma' Mandy ser għandi ftit ritratti li żgur sera qabduha ħafna nostalġija, ritratti tal-membri tal-familja tagħha meta kienu iżgħar, ħalli ma niżvelax ħafna x'naf li bħalissa tkun qed tisma' Mandy allura marriċ li tinduna x'għandi preparat għaliha. Però apparti minn hekk ukoll mingħand Mandy għandi bżonn nisma' naqra bħalissa x'qiegħda taqra naf li hija fanatika kbira tal-kotba u dejjem bil-ktieb fil-handbag. X'qiegħda taqra Mandy bħalissa u għalfejn qiegħda taqra dan il-ktieb. Naf li Mandy reġgħet irritornat l-università f'Ottubru li għadda x'qiegħda tistudja. Nitkellmu ma' Mandy minn hawn ftit ieħor iqpa' hemmhekk. Prime time. Et jiġi mossal lilkom grazzi għal Crescina Hair Regrowth, effective in 100% of the subjects tested. Barocca, Catalan Italia, exclusively available at Dino Fino Home. You got told. Siatarona. At Continental Cars. Earth Frost Air Conditions by OK Home, bringing life to your home for over 40 years. Schardinger Buttermilk. Bridgepoint. Oh, mattress collection. St. Thomas Hospital. Alla Cucina at Ferrara Casa. Carrot Home Services by Villa Anna Teresa. Sera ta' tajba nilqakom għal prime time it-tieni jum ta' dan ix-xahar il-ġdid u x'vera. Il-mistidna tiegħi tal-lejla hija waħda minn dawk l-individwi li niltaqa' meta niltaqa' magħha tkun kif tkun il-burdata tiegħi dejjem jirnexxiela tagħmilli burdata tajba. Nilqa' miegħi lil Mandy Micallef Grimaud. Hello Mandy. Ejnu dak is-sabiħ. Għaj, tajba. Grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Grazzi l-igne. Nelli, waslet Mandy. Femni, dik tkun ħadet il-pozizjoni taħħa u tkun tuħun nasa. Isma, Mand, ma stajċ ma l-ex Madonna. Ma stajċ ma l-ex bil-music ta' Madonna, le? Kemm il-darba rajt għalajt? Seba darbit. Seba darbit. Isma, i opinjoni tiegħi, impressjoni tiegħi li Madonna qisha wara l-performance tal-Eurovision. Issa marret naqalura jew le? Jekk naħseb jiena, qed titqis li dik u s-sittin għandha wkoll. Għandha l-fuq minn 60 Madonna. Iġifieri about time. Iġifieri, ifhimni. Però, I mean, ovvjaw min jgħid li ma tafx tkanta, l-vuċi tagħha mhix daqshekk tajba. Ifhimni vera, però x-shows tagħha huma meraviglja, eh. Mis-seba' darbiet li rajt, meta impressjonatek l-iktar? L-ewwel darba li rajta, u anke l-aħħar darba li rajta Hyde Park kont rajta, domna morna minn filgħodu da jiġifieri fetħu l-gate, mor naraf xi ħdax ta' filgħodu fetħu l-gates fl-erba'. L-aħwa. Imma jiena ma dofi ma kontx kon qegħdin kollha flimkien insomma nitku hekk u tani ħasħażin. U bdejt ngħid ma tlajna l-Ingilterra l-ħares. Ma noħroġ minna di, hej, taf kif, tbejtejra, oħroġ minna, oħroġ minna, xħallasna l-flus, it-tickets, lajna, mħiġna. Tibda tħossok responsabli għal-ħattijħom? Ovvja, u ma kiku, taf kif, tfotti kollu, jizak il-kulħat, insomma. U da, naw, mbaħt, bewi tuni il-melħ, u insomma, u t-sokkor, u għasta, kollox bdejt nibla dak il-ħin. Għaddejt nara l-iswet, mbaħt għaddili, mbaħt ġirja, u eżatti taħta hi konna. Etta, ġibri mnalla konna għara debbole u ħatti t-sokkor, ġibri tiktar enerġija. Menda, nibżom fit-dettalji għan reġistrak. Isem kun jom? Mandy Micallef Grimaud. Mandy Louise fuq il-passaport. Mandy Louise Micallef Grimaud. Ara labels kemm kienu jkunu twal tal-iskola. Għallini. Data ta' twelit. 14th March 1972. Iġveri intaħat, għala? 50, għallini. Naf li klixe, wis probabli minn jaf kemm jgħidu ilek. Imma x'taħseb li jus, I mean, ovvja, ma tidirx li ħatalaq 50. Imma x'taħseb li hux sigriet biex tibqa' b'daqshekk spirtu żagħżugħ? Naf fi naħseb dejjem ħin kollu nivvinta xi ħaġa. Imma issa pareżempju l-kubtej qed jogħġawni. Ma tantx qed nar bin-nuċċali. Jaqgħod ma kelli nuċċali. Imma mbagħad meta ħalaqt il-45 daqshekk jo taf kemm bkejt għand l-optician. Għax qallek li għandek bżonn. Oh, kujja bkejt. Isma' veru qbatter tistudja rġajt minn. Iva. X'qed tistudja? Criminology.
criminology. Għaliex criminology? U jien fissata hi. Anka PPI li inti għaw, kif il-ħin kollu? Il-ħin kollu rrit nara, per eżempju, films. Issa, mux jiġifieri tilu għak ideja għannina nara. Imma kif isolvu forensic, su għek joġobni, jiġifieri interessanti. Jiġifieri kiku kellim mur il-morgi, għek ma nafx kem. Ma nafx li għandi daqsekkura. Suġġetti, bes? Ifimni għam il-liġi, għam in-ovja, nafli għam il-liġijiet, pero meta mbagħad taqra l-criminal code u tidħol iktar deep fil-ħaġa u tibda tistudja, ora tibda tara blenti differenti u mbagħad. Issa la tigurad u għament ħatolli il-kappell. Tiċċajtu xħalolli, xħanina dinja, u mi xin nibżam l-eżamijiet. Tibżam l-eżamijiet? Oh, mi għandi panik fuq ibħalissa. U leżom kalma u jirnexxielek. Dal-waqt jibdew. Jirnexxielek, jirnexxielek. Inti ma kontx twilit Malta, le? Le, l-Ingilterra. Inti l-Ingilterra. Għax ommi Ingliża. U kontu tgħixu l-Libja ma wkoll. Iva, għamilna sena, għax missieri kien jaħdem hemmhekk kien konsulent ma taż-żejt. U kellna nagħmlu sena hemmhekk. U kemm kellek żmien inti? Xi six. Għax imbagħad ġejt. U għandek memorji hemmhekk tal-Libja u ma tiftakar is-sol. Jien niftakartitx. Sakont żgħir ovvjament. Għamilna xi erba' tim dan it-tieġ. Innisa li jom, li rġila li jom, u bat utnabar, nisa għrħħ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 ħ
tradizjon it-te nsejt jismu eżatt imma te tagħhom vera tajjeb. Ingoqdi jagħmluh il-ħandom is-ritwal kif jagħmlu. Mhux mill-ewwel tixorbu dak it-ti. U niftakar fuq l-ajruplan il-mami kienet qalt li aj mala nasal English breakfast irrid għax hemmhekk pork ma jikrux, xej, bacon, xej. Assolutament. Dik l-ewwel ħaġa li ħadna. Jekk ngħidlek in-nanna Lejla. L-idol tiegħi in-nanna Lejla. Dik tiġi l-mamma ta' missieri Maltija. Kont qatta ħafna ħin. Iva, u kienet toqgħod tgħallimni nħid. Napprezza kollox, ikella qisu dik il-paċi ġo fija, id-dar tagħha. Meta kont inkun id-dar tagħha hekk kollox. Kienet spiritwali ħafna. Ħafna. Il-qudiss kuljum konna mmorru, konna ngħidu r-rużarju ma' Redifusion. Imma vera konna hu pjaċir magħha. Għax ommi u missieri ma tantx kienu reliġjużi daqshekk. Mbagħad pereżempju jiena kont fil-kor tal-qum fil-għodu kulħadd rieqet ovvjament. Umur il-qoddis, għabix n-umur un-kan. Uħija, per eżempju, kien imur, kien abbati, kien imur il-qoddis tal-ħamsa ta' fil-ħodu, ta'? Innanna Lejla, mill-ix li ġitni, samend? Le, ila sentej, għaxħara, għara, u l-ewel mitet ommi, jisu tlet snin ilu. Mbat mitet innanna, jisu xie s-sitxur wara, Umbat jisu xie sena wara mit missieri, kolla f'daqqa mudof. U nanna kienet kbira mella meta. Kella 95. 95, wow. Gawdejta ħafna. Gawdejta, iġvera. Kienet wahda minn dawk li tħobb tistudja u anke marret l-università kbira. Iva, baqgħet l-università tat-terz età, kienet mur b'tal-linja niftakara. Kienet vera, kienet hija l-mitni, taf kif li dejjem hemm xi ħaġa x'titgħallem il-ħin kollu tibqa' titgħallem il-ħin kollu. Mandy, ix-xandiru l-ġurnaliżmu ħadek ma kur rokna tad-dinja. Kont ix-xandar trasmissjonijiet tal-Eurovision, affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-entertainment, vera l-meta ssifer taħdem ħafna, però żgur hemm xi vjaġġ li tqisu li vera ħadd gost. Ħadd gost, l-iktar ħadd gost. Niftakar l-Eurovision. Sa sewwu is-snin ħin insihom jiena ta' meta konna Helsinki. Min kien ma? Olivia kienet. Olivia. Imma kien sabi. Imma għaliex kien daqshekk impressjonanti. Hemmhekk pereżempju hemmhekk qatt ma jidlam kważi. Jibqa' dejjem il-ħin kollu. Allura tibqa' tgawdi. Tibqa' tgawdi. Tispiċċa xogħol u tħossu li għadwar nofsinhar. Oh, hekk hemm konna nieħdu pjaċir. U kien ikun hemm il-Euro Club pereżempju ħafna konna tiltaqa' mal-kantanti, konna nisfnu maż-żeffina. Vera konna ħadna pjaċir ħafna. Darba kont irrakkuntajt li però l-iktar vjaġġ li bżajt kien meta mort Ħajti. L-ewwel darba li qatt rajt il-faqar dik l-estremità tal-biża'. Kien għadu kemm isir terremot li meta mort. Iva, konna morna terremot, dak vera kien tal-biki, kont ixxukjajt ruħi, kelli hekk culture shock fuq kbir li jiġifieri sallum stess. Il-faqar li rajt huwa inkredibbli. Niftakar darba konna dejjem bil-van u kien hemm munzel żibel u nara xi ħaġa tiċċaqlaq fuq iż-żibel. U għedtilhom waqfu naqra l-van ħa naraw insomma x'hemm. U kien hemm wieħed raġel kien arwin, kien qed ifittex biċċa plastik biex jagħmilha ma' qaddu biex jgħatti. Ġieli letteralment. Nifsu arwien qed ngħidlek. U mbagħad beda jaqbad kartuna
biex jagħmel żarbun u żewġ fit tifferruwiet hekk biex jagħmel fit tifferruwa u fit tifferruwa biex jagħmel żarbun ma. U bad bidet sejjer water, water, ma tnajlek, trawma. Ma stajtux iddumu barra sa xentri, jiddu. Le, sa tlieta, għax hemm qalidu nitlu fil-compound għax kien hemm ħafna violenza u kriminalità. U bad inti tkun abbjat u iktar. Tiġbed l-attenzjoni. Kien daqshekk tal-biża, però jekk terġa' tiġik l-opportunità, terġa' tagħmel xi ħaġa simili. Mur, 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 anke South Sudan kien tal-biża wkoll għax hemmhekk kienu jikkidnappjaw ħafna n-nies u hekk. Imma le nerġa' mmur għax wertit ħafna għalija u għalihom ovvjament, għax imbagħad inti tagħmel hemmhekk tagħmel il-ġid tiltaqa' ma' n-nies u hekk u tara l-verità kif jgħixu. Flexis Fortify fih doza qawwija ta' kollagen li jistimula r-reġenerazzjoni tal-qarquċċa fil-ġogħi biex inkun nista' niċċaqla aktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandt l-ispeżjalisti prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. Mend, x'għandru kemm għandu llum? 23, hi ħallini għax qed nixjieħ għall-ġenne. Jien qaluli li għamlek kunjata veru? Le! Ecco, ora io so. Mux nanna. Con la nostra. Ma c'è il girlfriend, non spero. Ehi, viva. Che tu fossi sana. Le, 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 ora. Che tu fossi girlfriend. U toi, io pofno, helwa. Hafna, hafna, hafna. Timmi si jahzeir imma, Xandru? U, hafna. Għalfej imma. Għax qabel jisu kontin hu, tijaj, ovvjament, ba, ma jisu Iktar kien tiegħi, għal volja għadu loving u hekk jiġifieri dak it-tip inkollu moħħu biex jannaqni u jbuż u jgħid li għax għandna nħobbu ngħidu ħafna I love you u hekk ġifieri noqdu għad nagħmlu ċerta di jew niktiblu l-messaġġi dak it-tip jiġifieri dejjem. Meta narakku, meta nsemmu l-Xandru dejjem niftakar fl-istejru kont irrakkonta li meta kien żgħir li kien iġabbidlek id-dublett qudiem in-nies. X'kien jagħmellek eżatt? U jien kont noqgħod nilbes dawn il-bilet tal-hippies il-ħin kollu. U l-ħin kollu jiġbed fihom. U darba kien qed jiġbed huwa għamal art. U ovvjament. Ara kif sirt ħamra. Le, titajta. Kella l-fuq. Kif ħadd idħares. Men, intu għadha minn dawk li fil-handbag dejjem ikollu ktieb. Iva. Bħalissa x'għandek. Bħalissa għandi da. Ta' Robin Sharma. Għalfej dak il-ktieb. L-ewwel ħaġa għandu ħafna stejjer għandu 101 stories insomma, u daw osra. Jiġifieri jekk inkun qed nistenna inkun nista' naqra xi ħaġa, ovvjament irid ukoll innuċċali, Da l-aħħar ftit snin. Iva. Ma jimpurtax imma. Insomma, u da naw fih ħafna qishom lezzjonijiet. Tista' taqra waħda kuljum tipo. U ġalek tħossu aħjar meta. Ħafna, iva, nipprova, dejjem nipprova. Il-gratitudni dejjem dik hija importanti ħafna, dejjem inkollu ngħid thank you, per eżempju qabel ma norqod nagħmel lista ta' 10 affarijiet, dejjem ngħid thank you, anke per eżempju ngħid grazzi tan-nifs li qed nieħu per eżempju, jew grazzi ta' dan il-ktieb ta' Robin Sharma li kiteb dan il-ktieb u li jispirani. Per eżempju affarijiet hekk fim. Però naħseb li kollu. Grazzi li l-lum li tqajt miegħek, dak it-tip. Grazzi tal-li ġejt hawnhekk. 10 affarijiet, fimt kuljum. Jien naħseb il-gratitudni hija waħda mill-iktar affarijiet interessanti fil-ħajja. Ħafna, ħafna. U iktar ma tagħti, iktar tirċievi, allura dik l-importanti li inti dejjem tagħti. Anke daħqa lil xi ħadd taf kif filgħodu tara xi anzjan jew anzjana. Taf kif anke li ma tiswik xejn u vera. U anke lilek tbiddilek il-ġurnata. Vera tħossok iktar ferħan meta titħaq. Psychologically tħossok iktar ferħan, allura. Mandy, grazzi ħafna tal-ġejt tiltaqa' miegħi llejla, bħal met fil-bidu kull darba li niltaqa' miegħek ikollu xi kolli burdata dejjem iġbi li jaħjar. Grazzi ta' dan. Għandi ftit rigal iżgħar biex nuri apprezzament tal-ġejt tiltaqa' miegħi llejla, naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva mens u għalhekk grazzi għal Berokka għandna numru ta' vitamini għalik biex dejjem ta' front tal-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda biex tużhom fil-ħajja kuljum tuża ħafna l-vuċi u żgur ser isibhom mutli kif ukoll issa li beda s-sajf grazzi għal Consulted Dressings għalik għandna selezzjoni ta' prodotti sabiex tkun tista' tikkombinhom mal-insalata favorita tiegħek għal dik it-toma hekk perfetta u biex tirrilassa grazzi għal Benessere Spa.
għalik. Għanna numru ta' trattamenti, issa forsi jerfaw għal-wara l-eżamijiet, biex kif jgħaddu l-eżamijiet. Tkun tista' tirilassa. U għax naf li tħobb taqra. Għalik għandi djarju l-iswed, ktib bil-Malti, jekk ilek ma taqra ktib bil-Malti, vera ħadd ħogos taqra. Għax jien kont ilu ma aqra bil-Malti ma nafx kemm. U vera ħadd gos naqra. Dan kitbu Ronald Buġeja. Huwa ktib dwar grupp ta' ħbieb li għadu x'jaqsam l-okkult u hekk ħadd ħogos taqra ħemma żgur. Grazzi ħafna Mandy, il-kumplament tas-sara tat-tajba. Lilkom il-telespettaturi ħeġġiex kom teqfgħu hemmhekk, ħammorru għall-waqfa żgħira żgħira ta' reklami. Prime time ħajkompli dal-waqt, teqfgħu hemm.